Tajjeb l-ħwa l-ewwel qed nittama li tinsabu tajbin u l-għodwa tajba lilkom ukoll. Hekk nittama li matul dawn il-ġimagħtejn li għaddew li kienu ġimagħtejn fejn fihom anke ċċelebrajna il-festa kbira u sabiħa tal-Għid. Kienu ġimagħtejn fejn forsi wieħed issettilja xi ftit, wieħed anke wkoll kellu ċans igawdi ftit il-familja tiegħu il-fatt li qegħdin hekk flimkien, u anke wkoll kellu ċans li esperjenza il-ferħ li jġib Ġesur xox. Hekk aħna li nemmlu f'din il-misteru tant kbir u tant sabiħ u li dan nibqgħu ngħixuh fuq tul il-ħajja tagħna kollha. U għalhekk minn hawnhekk nawgura ħafna mill-qalb mill-ġdid l-Għid it-tajjeb għaliex aħna nibqgħu niċċelebraw dan l-Għid jekk alla rrid anke wkoll fil-jiem li ġejjin. Xi ħaġa żgħira hekk marbuta ma' dak li semmejna s'issa, kellkom forsi dawn il-ġimagħtejn li wieħed seta' jsir iktar midħla ta' Microsoft Teams li fuq se nkunu qegħdin naħdmu u anke wkoll ngħaddu xi xogħol u intom tgħaddu x-xogħol tagħkom lura. Għalhekk tajjeb hekk forsi xi ftit punti li wieħed dan Microsoft Teams isegwih kemm jista' jkun kuljum. Jiena anke jiena sirt li ndaħħalha fir-rutina tiegħi illi filgħodu għamel nibda x-xogħol marbut mal-iskola u fl-għaxija qisu fil-ħin li s-soltu nkun id-dar wara l-iskola l-ħabba tat-tlieta. Dan Microsoft Teams jiena noqgħod anke wkoll insegwi u nara ftit forsi xi studenti li jixtiequ li għandhom xi mistoqsija jew inkella xi xogħol li nkun tajt jew nkun ċivejt. Ġifieri tajjeb li inti dawn tagħmel żewġ ħinijiet mal-ġurnata li tifisshom biex inti tiċċekkja daqsxejn anke wkoll x'hemm u x'm'hemmx, inkluż magħhom ukoll il-MySpot fuq l-iskola tal-iskola. Jien nissuġġerixxi wkoll illi miegħek iżżomm id-diary tal-iskola. Jiġifieri bħalma inti kont fl-iskola tikteb meta tawk ix-xogħol u għal meta hu, tagħmel din il-biċċa xogħol ukoll fuq Microsoft Teams għax il-probabilità hija li inti ssegwi l-ħaġa u forsi tkun insejta. Hekk il-fatt li għandek kollox miġbur fuq id-diary, dan jgħinek ħafna biex inti tkun tista' anke wkoll taħdem u tkun taf għal meta hu x-xogħol. Aħna fil-każ tas-science dejjem se nkunu qegħdin nagħmlu din in-notifika illi għandna din il-biċċa xogħol u f'każ li se nkunu qegħdin nitolbu dak li ngħidulu assignment aħna wkoll infakrukom ftit dwaru. Qabel spiċċajna qabel morna l-żmien l-Għid, konna bdejna nitkellmu ftit fuq chapter fis-science illi huwa electricity u jekk tiftakru għaddejnieh ftit. Għal dawk minnkom li din hija l-ewwel lezzjoni li qegħdin isegwu tajjeb illi jfittxu ftit. Kemm fuq MySpot u anke hawnhekk fuq it-Teams ukoll għax ħallejnihom hawnhekk. Il-lessons li ġa għaddew għaliex ġa tkellimna ftit fuq is-suġġett ta' electricity. Is-suġġett li ħankunu qegħdin nitkellmu dwaru għal min minnkom ġa għandu n-notes għal min minnkom għandu forsi l-front cover sew il-file kulħadd skont in-noti kif kien jimxi fl-iskola. Is-suġġett li ħankunu qegħdin nitkellmu dwaru huwa is-suġġett ta' acids and alkalis. Illi daw ħankunu qegħdin nitkellmu ftit dwarhom. Forsi xi ftit punti żgħar kieku jkun interessanti ħafna kieku dan kellna ċans li aħna nagħmlu anke fil-laboratorju għaliex marbut anke ma' dan is-suġġett. Hemm numru ta' esperimenti kieku x'wieħed jista' jagħmel. Ovvjament din m'għadix faċli anke għal fatt li għandna bżonn apparat, ġifieri mhix xi ħaġa din tista' tagħmilha d-dar, għalkemm hemm xi affarijiet li forsi se nissuġġerulkom li tistgħu tagħmluhom. U allura hija xi ħaġa li se nkunu qegħdin nagħmlu bħala electricity grazzi għas-Sur Savona illi jurina ftit demonstrations bl-apparat stess ġo laboratorju tal-iskola. It-tieni ħaġa, tajjeb illi nżommu f'moħħna li dan is-suġġett huwa marbut ma' dak li jissejjaħ chemistry. Forsi aħna fil-suġġett tas-science ġieli nitkellmu fuq suġġetti jew anke smajtuhom intom fl-iskola. Is-suġġetti ta' physics, is-suġġetti ta' chemistry, is-suġġetti ta' biology. Aħna science form 1 sa tkellimna ftit prattikament fuq dawn is-suġġetti kollha. Eżempju s-suġġett electricity, dak kieku jaqa' taħt physics. Is-suġġett ta' acids and alkalis dawn jaqgħu taħt is-suġġett chemistry. Jiġifieri minn minnkom fis-snin li ġej se jkun qiegħed jagħżel bħala suġġett chemistry, se jkun hemm drabi fejn se jkompli jistudja fuq dan is-suġġett. Imma ħalli tilqu ftit. L-ewwel nett tajjeb li nżommu ftit f'moħħna
xi tfisser il-kelma acid u xi tfisser il-kelma alkali. Issa aħna dejjem kif nagħmlu se nitilqu minn xi ħaġa li ġa nkunu nafuha qabel, jiġifieri xi ħaġa li naraw fil-ħajja ta' kuljum. U forsi l-ewwel mistoqsija li nixtieq nistaqsi hija din. X'jiġi f'moħħok meta tisma' il-kelma acid bil-Malti H2? Kif qedtilkom iċ-chapter ismu Acids and Alkalis. Aħna llum ħanitkellmu biss fuq l-ewwel parti fuq acids. Fil-lesson li ġejja se mbagħad nitkellmu fuq alkalis u mbagħad naraw ftit dawn x'jagħmlu flimkien. Imma nitilqu daqsxejn minn acids. Kieku inti tipprova tikteb tagħmel lista ta' x'taħseb illi huma acids. Forsi ġib f'moħħok affarijiet li inti tara d-dar, affarijiet li forsi inti tara fuq television, affarijiet li tisma' fuq l-aħbarijiet u tara f'xi film, jew inkella affarijiet li forsi xi rajt f'xi ktieb. Kieku kellek timmaġina kif huma acids. Kieku inti x'jiġu f'moħħok. Is-soltu li kont nagħmel jiena kont naqbad il-bord u nibda nikteb l-affarijiet li jiġu f'moħħkom intom. U nipprova niftakar ftit anke wkoll minn tas-snin ta' qabel. Ħafna jibdew jgħidu acids huma affarijiet perikolużi. L-H2 huwa perikolus għall-ġisem, ma tistax tmissu. L-H2 l-kuluri tiegħu huma ħodor, jew blu, jew vjola. L-H2 jekk titfa' xi ħaġa fih jagħmel splużjoni, jew joħorġu ħafna bżiża, jew joħroġ xi ħafna duħħan. Forsi għandna raġuni iva jew le. Jista' jkun li meta nħarsu ftit lejn acids jiġuna affarijiet daqsxejn kbar f'moħħna li dawn huma affarijiet perikolużi ħafna. U jista' jkun li jkollna raġun għaliex ġieli kien hemm stejjer pereżempju ta' meta xi ħadd b'aċċident jew inkella forsi anke wkoll minħabba xi kwistjoni ikun inħaraq nużaw il-kelma permezz tal-H2. Ma jkunx inħaraq bin-nar, jiġifieri dan ħafna drabi jagħmlu dawk li jgħidulhom acid attacks. Sfortunatament, kultant żmien din nisimgħuha ftit fuq l-aħbarijiet, jiġifieri xi ħadd ikollu H2 li jkun daqsxejn qawwi u dan jitfgħu fuq persuna oħra u tagħmilha l-ħsara x'tibda qisu bħal donnu taħraq ilha l-ġilda tagħha. Infatti meta bdejt infittex jien fuq acids, l-ewwel affarijiet li bdew jitilgħu fuq Google u fuq search engines huma sfortunatament stejjer li ma tantx huma sbieħ, anke wkoll pereżempju marbutin ma' crime scenes. Is-sena d-dieħla jekk il-bambini irid se jkunu qegħdin nitkellmu ftit fuq crime scenes għaliex hemm is-suġġett ta' forensic science. Infatti, dan ir-raġel ta' hawnhekk huwa raġel li fin-1940s sfortunatament kien qatel numru ta' persuni u dan ir-raġel biex ma jinqabadx dawn l-iċsma tal-mejtin minflok kien jitfinhom, kien jitfaħħom ġo banju kollu H2 u l-ġisem tagħhom fil-verità kien jispiċċa. Jekk kien nieqaf hawnhekk ħafna drabi jgħid il-laħwa acids kemm huma perikolużi u forsi tgħid aħna matul dan is-suġġett ħankunu qegħdin nitkellmu fuq affarijiet hekk li huma daqstant koroħ. Le, ma tajjeb li dawn inżommuhom f'moħħna, jiġifieri meta ħankunu qegħdin nitkellmu fuq acids, irridu nżommu f'moħħna li bħala materjal jista' jkun perikolus. Imma tgħid acid dejjem huwa perikolus. Jiena nista' pereżempju nara jekk għandix acids id-dar. U hawnhekk nixtieq illi nneħħu forsi idea ħażina. Dik li bl-Ingliż ngħidulha misconception. Il-kelma misconception tfisser meta jiena ikolli idea fuq oġġett jew fuq xi ħaġa jew fuq persuna, imbagħad ninduna li jiena żbaljat. U jista' jkun li aħna jkollna dak li ngħidulhom misconceptions fuq acid, jiġifieri jkollna ħafna idejat minn dak li forsi ġieli smajna jew rajna jew inkella rajna fuq xi dokumentarji u ngħidu il-laħwa acids huma dejjem perikolużi. Acids huma dejjem ħżiena għall-bniedem. Acids huma dejjem koloriti.
daw it-tlieta pereżempju li għadni kemm semmejt huma tliet idejat li huma żbaljati totalment. Jiġifieri ħanibdew ninnotaw illi acid pereżempju jista' jkun trasparenti bħall-ilma, xi ħaġa li ħanarawha ftit tal-jiem oħra meta nagħmlu ftit esperimenti permezz ta' acid. Se ninnotaw illi l-acid mhuwiex veru dejjem perikolus għall-bniedem, infatti il-bniedem għandu bżonn l-acid, infatti il-bniedem għandu l-acid ġewwa fih u jużahom nalla jkunu. Se ninnotaw pereżempju li aħna niklu ħafna affarijiet illi fihom laċtu u ma jagħmlulniex ħsara jekk dejjem wieħed joqgħod attent kemm jiekol. Jiġifieri l-ewwel idea li nixtieq illi inħassru ftit minn moħħna hija din li l-acids huma dejjem ħżiena, huma dejjem perikolużi. Infatti kif għandna hawnhekk għandna miktub illi l-acids insibuhom f'affarijiet li aħna naraw jew nużaw fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Pereżempju, hawnhekk għandna miktub illi l-acids insibuh f'ċertu ikel u xorb li aħna niklu. Jekk illum pereżempju xi ħadd minnkom għal breakfast jew inkella f'xi ħin tal-ġurnata ħax l-arinġa jew ftit orange juice, għadu kemm xorob għaġtu, għadu kemm kiel l-għaġtu. Anke wkoll insibuh f'ċertu prodotti li nużaw biex nieħdu ħsieb il-ġilda, xi tipi ta' creams li fihom hemm l-għaġtu. Jiġifieri qegħdin ninnotaw ftit illi mhux tal-li huwa perikolus, tal-li hawnhekk huwa bżonjuż. Allura, huwa importanti illi dan l-acid huwa veru li noqgħod ftit attent kif jiena inżomm I handle acids, imma tajjeb li nżommu f'moħħna u hawnhekk nixtiequ nibnu l-ewwel idea illi hemm dawk li ngħidulhom weak acids. Jiġifieri huma acids illi dawn jekk jaqgħu fuq il-ġisem jekk jinużhom fuq il-ġisem, jiena ma narax xi differenza kbira, ma narax xi ħsara pereżempju. Issa l-qudiem ħanitkellmu ftit dwar weak acids. Min-naħa l-oħra imma u tajjeb daw li nżommuhom għalkemm aħna ħafna drabi f'dawn jista' noqogħdu attenti u nagħtu każ. Hemm dawk li ngħidulhom strong acids, mela għandna dawk li huma weak acids, imma hemm dawk li huma strong acids, jiġifieri ħanuża kelma naqal ġdida. Hemm dak li ngħidulu spektru firxa għal għaġtu li huwa dajjef, weak acids, għal dawk li huma very strong acids. U forsi aħna ħafna drabi jisu jinteressawna l-iktar dawn l-strong acids u jisu fuq dawn li aħna nisimgħu. Ħafna drabi daw il-materjali li jkunu strong acids insibu magħhom din it-tabella li niftakruha mill-bidu tas-suġġett. It-tabella ta' corrosive material. Jiġifieri strong acids jista' jkunu għaġġ li dawn iva jekk jaqgħu fuq il-ġisem tal-bniedem jew inkella jaqgħu fuq xi materjal bħal muwanjam, ħadid jew ġabbla jew ħaġa oħra, jista' jkun li jagħmillu l-ħsara li jimmarkah. Ħafna minn dawn l-strong acids nistgħu insibuhom pereżempju ġewwa laboratorju. Infatti aħna meta nagħmlu l-practicals marbutin ma' dan is-suġġett intom ħajkolkom iċ-ċans tarawhom biss din is-sena. Noqogħdu daqsxejn attenti l-ammont x'tip ta' acids nagħtu lill-istudenti għaliex wieħed tajjeb illi joqgħod ftit attent. Pereżempju ġew l-batteries tagħna hawnhekk għandna xi ħadd li qed jaħdem fil-karozza, batteri ta' karozza, imma anke wkoll batteries żgħar ta' kamera ta' mobile. Ġo fihom hemm likwidu li huwa wkoll għaġġtu. Dak it-tip ta' għaġġtu minkejja li jaġġor batteri ġo xi ħaġa li għandi bżonn, imma huwa tip ta' għaġġtu li huwa ftit perikolus. Kemm biex immissu, iktar u iktar anke wkoll biex nikli u biex induqu. Mela raw ftit. Qisu teżisti familja kbira ta' għaġġti ta' acids, għandek dawk l-acids li huma weak. U dawk nista' misshom, nista' nikollhom ukoll għax insibuhom f'anke wkoll fl-ikel. Imbagħad għandi dawk l-għaġġti li huma daqsxejn iktar b'saħħithom strong acids li ħafna drabi dawn ikunu corrosive
jagħmlu ħsara huma perikolużi u għalhekk ma mmishomx u lanqas ukoll nikolhom. Wieħed dejjem irid joqgħod attent, b'mod speċjali f'materjali li inti ma tkunx taf x'inhuma. Infatti wieħed mill-esperimenti tagħna ser ikun illi konna qishom numru ta' beakers, kollha kemm huma trasparenti u meta tarhom taħsibhom li kollha kemm huma ilma, x'lek l-ilma huwa trasparenti, mentri fil-verità se jkun hemm uħud minnhom li jkunu very strong acids u very strong alkalis ukoll, ma dawk ħan nitkellmu ftit dwarhom. Forsi l-mistoqsija li qiegħda ġejja bħalissa hija imma issa ser tista' tgħidilna ftit dawn l-acids fejn narawhom u hawnhekk se nurikom ftit xi każijiet fejn insibu acids. Pereżempju, il-lumi u anke wkoll il-larinġ li qiegħed hawn nisfel huma tipi ta' frott illi jaqgħu taħt il-familja taċ-ċitru ngħidulu, illi dawn il-likwidu tagħhom, il-materjal tagħhom huwa aċidus, huma acidic. Infatti tantu hekk illi aħna ngħidu li l-lumi u anke wkoll il-larinġ, il-mandolin u anke wkoll affarijiet l-oħrajn li għandhom dak ix-xejp hekk il-lemon, lime, grapefruit pereżempju, ġo fihom hemm dak li ngħidulu citrus acid, citric acid. Infatti ġejja mill-kelma ċitru, din il-familja ta' frott. Għandna mbagħad il-ħall. Il-ħall dak li nġidu ma' chips jew nkella ma' l-ikel jew minġili anke wkoll inaddaf bih huwa materjali li huwa aċidus, huwa acidic. Inkluż ukoll it-tadama. It-tadama l-kunserva t-salsa bħala materjal il-likwidu tagħha huwa aċidus ukoll. Jekk qed tinnutaw ftit, hemm ukoll soft drinks li huma popolari ħafna, mhux biex nagħmlu xi riklami, imma soft drinks bħal huwa l-Coca, il-Pepsi, hawnhekk għandna wkoll l-Sprite u s-7 Up huma materjali li huma wkoll aċidużi. Infatti, jekk tiftakru ftit, qed insemmi daqsxejn din, ftit tal-ġiem ilu kien hemm inċident żgħir l-iskola, kien hemm xi ħadd illi kellu bott illi fih kellu l-ħall u anke wkoll kellu xi materjal ieħor u dan il-bott bi żball infaqar ġol kurutur. Li ġara kien li dan il-ħall mal-art li qiegħed hawnhekk immarka l-madum, literalment isu qaxxar il-glejs tal-madum u għadu mmarkat sal-lum il-ġurnata. Ġifieri 4 iem oħra tkunu l-iskola tistgħu taraħ f'wieħed mill-kuruturi tal-iskola. Mela innutaw ftit li minkejja li dawn huma affarijiet li aħna nikluhom u ħafna minnhom nikluhom anke wkoll kuljum huma wkoll aċidużi. Għandna mbagħad hawnhekk għandna l-ħall, hija hawnhekk, għandna l-batteries li semmejna wkoll. Forsi qed jgħid li ser din l-istampa ta' hawnhekk x'inhi. Dik hija l-istampa tal-istonku tagħna. Għaliex qed inna l-istonku? Għaliex l-istonku tagħna li huwa organ tant importanti u ħan nitkellmu dwaru fil-bidu tal-form tu jekk il-bambin irid. Huwa tip ta' organu illi biex ikisser l-ikel dak huwa x-xogħol tiegħu li jgħaddi jkoll l-ikel u jibda jkissru. Biex ikisser dak l-ikel, l-istonku jipproduċi tip ta' acid li huwa qawwi ħafna. Infatti, jipproduċi acid jissejjaħ hydrochloric acid. Huwa tant acid li huwa qawwi li kapaċi jkisser l-ikel li jiena niekol imbagħad il-ġisem jieħu n-nutrijenti minnu. Infatti forsi wieħed jiftakar naqa' fi żmien meta jkun naqa' ma jiflaħx u biż forsi minħabba ċirkustanza itella l-ikel, ħafna drabi jkollu jsu jħoss daqsxejn ħruq fi griżmejħ. Ir-raġuni hija li dak l-għaxċu tal-istonku ikun qisu bħal donnu barrax u anke wkoll għamel effett ftit fil-pipe tal-ikel u anke wkoll fil-gerżuma tagħna. Dan it-tip ta' acid jissejjaħ hydrochloric acid huwa tip ta' acid ukoll li nsibuh fil-laboratorji tagħna, ġifieri x-xjentisti rnexxielhom jaraw il-kimika li juża l-istonku biex jagħmel dan it-tip ta' aċtu
u anke jipproduċuh ġo bot. Aħna l-iskola tagħna għandna. Infatti jissejjaħ HCl, hydrogen, Cl chloride, hydrochloric acid. Dan it-tip anke wkoll ta' aċtu jista' jkun li jiġi produced minn ċertu pollution tal-karozzi jew inkella tal-fabbriki. U infatti ġieli kien hemm drabi fejn tagħmel ix-xita u ninnotaw li dik ix-xita tkun ftit aċiduża u tagħmel ħsara lill-ġebel, ħsara lill-pjanti, tantu hekk li din insejħula acid rain. Innotaw ftit, hawnhekk provajt nuża u nitfa' oġġetti li nużaw fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Min minna xi orange juice jew lime juice, min minna pereżempju maċ-chips jew mal-ikel illum żied ftit tal-ħall, min minna forsi xi tip ta' salsa jew ta' dam, min minna forsi xorob xi tip jew ieħor ta' soft drink. Innutaw ftit li dawn huma kollha kemm huma ġo fihom għandhom dan il-materjal li nsejħulu acid. Dawn kollu kemm huma aċidużi. Uħud minnhom forsi dik hija l-mistoqsija huma weak acids, oħrajn huma strong acids. Tgħidu li iva l-strong acid huwa biss il-batri. Le ma fil-verità pereżempju tal-soft drinks jew anke wkoll anke fejn jidħol illumi huwa tip ta' aċtu li huwa daqsxejn qawwi. Imma nutaw ftit, mhuwiex perikolus nista' mmissu jekk irrid. Tantu hekk li forsi minnkom ġieli jagħmluha u għadkom daqsxejn dan iċ-ċans ukoll. Għabdu tazza żgħira. Imlewha bi ftit koka u ġo fiha itfgħu 1 cent, 2 cent jew 5 cent minn dawn il-lom tar-ram il-kulur isu orange tal-munita u ħalluha hemmhekk għal ftit tas-sigħat kieku jiena nħalli hemmhekk ġurnata. U siba l-għada u tinnota ftit kif l-aċtu ġo dak il-koka ikun letteralment naddaf dik il-munita u tiġi verament tleq. Infatti ħafna minn daw il-materjali li semmejna ġieli jintużaw anke wkoll għat-tindif. Imma għal min ikollu ftit problemi fl-istonku għax hemmhekk hemm l-aċtu wkoll. Ħafna drabi t-tobba ma tantx jissuġġerixxu li wieħed jieħu affarijiet ta' dam jew jieħu soft drinks. Għaliex? Għaliex l-istonku għandu l-acid tiegħu u jien meta tnieħu t-salsa qed nieħu ta' dam qed nieħu l-koka u l-affarijiet l-oħrajn qed inżid iktar aċtu. U dak ifisser li jista' jkun li dan l-acid kollu jista' jagħmel ħsara iktar lill-ġisem tiegħi. Mela s'issa semmejna ftit fuq acids, semmejna ftit x'inhuma acids, anke wkoll li hemm weak acids, hemm strong acids, u provajna nħassru daqsxejn l-idea li l-acid huma dejjem perikolużi jew dejjem ta' ħsara għall-bniedem. Allura forsi xi ftit properties hekk ta' acid. Li se nkunu qegħdin naraw ftit issa ħanaraw daqsxejn qishom xi properties. Meta jiena ikolli dan l-acid nara dan l-acid, kif ħaninduna li hu acid? L-ewwel ħaġa hija li dawk l-acids li nista' nikollhom jew inkella nixrobhom bħal huma lemon juice, orange juice jew inkella anke wkoll coca, ikollhom it-toma kemm xejn qarsa, a sour taste. Allora tgħidli imma l-orange juice m'għandux dik it-toma qarsa jew il-coca pereżempju, dak għax ħafna drabi miegħu mbagħad iżidu ammont ta' zokkor. Imma b'mod naturali, l-acid, it-toma tiegħu hija qarsa, forsi ġidrat dawk il-videos ta' tfal u trabi li jtuhom biċċa lummija u jibdew qarsu wiċċhom. Għaliex it-toma ta' dak l-għaxt huwa kemm xejn qarsa u ftit qawwija. Dan ma jfissirx imma, u hawnhekk hija importanti ħafna, illi jiena nista' naqbad unduq kollox, jew inkella jkun hemm likwidu ma nafx jekk huwiex għaxu ngħid ħandu u ftit u nara jekk hux qares jew le. Le. Ma anke hawnhekk għandna pereżempju laboratory acids, ma kwalinkwe oġġett li inti ma tafx x'inhu
L-ewwel ħaġa li m'għandekx idduqu u dik kienet xi ħaġa ta' safety li semmejniha fil-bidu. Infatti se ninnutaw ftit li biex nifrankaw din il-biċċa xogħol perikoluża, aħna bħala science qisu rajna li nsibu ftit metodi ta' kif neżaminaw daqsxejn l-affarijiet. Imma fuq din se nitkellmu daqsxejn iktar tard. Kif anke wkoll rajna illi uħud mill-aċti mill-acids jistgħu jkunu perikolużi, hawnhekk għandna isem ieħor. S'issa semmejna hydrochloric acid, eżempju, hawnhekk għandna aċtu ieħor issejjaħ sulfuric acid. Jista' jkun illi jkunu corrosive, li jkunu perikolużi u jagħmlu ħsara lill-ġisem jew inkella xi materjal ieħor. L-aħħar ħaġa hija illi acid meta naraw naqxejsu l-ingredjenti tiegħu xi ħaġa komuni fil-familja tal-acids kollha hija li l-acid għandhom ġo fihom dan il-gass jissejjaħ hydrogen. Jiġifieri se ninnotaw ftit illi meta naraw dawn l-acids neżaminawhom dejjem se insibu dan l-ingredient tal-gass hydrogen illi se jkun qiegħed hemm. Mela llum li għamilna ftit, għamilna daqsxejn su introduzzjoni jekk għal dan is-suġġett. Badna l-ewwel fuq l-acids, rajna li hemm weak acids u strong acids u rġajna semmejna l-kelma corrosive. Imbagħad rajna daqsxejn fejn insibu l-acids fil-ħajja tagħna ta' kuljum, rajna fl-istonku tagħna, rajna f'ċertu ikel bħal huwa l-orange, ċertu soft drinks anke wkoll it-tadam u l-ħall. Imbagħad hawnhekk rajna ishom xi properties tiegħu. Illum se nagħmel daqsxejn biċċa xogħol, imma din il-biċċa xogħol għalissa żomma inti. X'jiġifieri? Nixtieqek illi minn dak illi semmejna u tista' anke wkoll tmur tfittex daqsxejn fuq Google. Elleb ftit id-dar u ħu ritratti ta' żewġ oġġetti li huma acidic. Aħna hawnhekk semmejna u daw probabbli fid-dar se issibhom. Jiġifieri inti se tmur fil-fridge, fil-cupboards, jew inkella forsi f'xi postijiet oħrajn u tgħid ara dan semmejnieh, dan huwa acidic. U ħudlu ritratti. Għalissa qed titolbhom isibu żewġ oġġetti li huma acidic fid-dar tagħhom u fid-dar tagħkom u tieħdulhom ritratt. Jekk inti se issib xi ħaġa u għandek dubju jekk hijiex acidic jew le, wieħed jista' jfittex daqsxejn ukoll fuq l-internet. Imma hawnhekk tajtkom bejn wieħed u ieħor 12 l-eżempju ta' acid, ħafna minnhom daw fid-djar insibuhom. Id-darba li jmiss imbagħad ħankunu qegħdin nitkellmu ftit fuq alkalis għax hija kelma forsi ġdida għal xi wħud, ħanaraw eżempju ta' alkalis bħalma minna ta' acid, ħanitolbukom li nagħmlu foto ħant oħra din id-darba ta' oġġetti li huma alkalis, imbagħad iktar tard daw ir-ritratti li intom sejrin tieħdu sejrin nitolbukom li tgħadduhom ftit u ħajkun qisu l-ewwel biċċa xogħol tagħna marbuta ma' acids and alkalis. Mela li se nkunu qegħdin nagħmlu malajr, intom se tkunu qegħdin issibu l-oġġetti li huma acidic, sejrin taraw dawn l-oġġetti x'huma that they contain acid, ser tieħdu il-mobile tagħkom jew inkella forsi il-mobile tal-ġenituri jew xi kamera, tieħdulhom ritratt għalissa iżommu dak ir-ritratt ħalli mbagħad meta nitkellmu fuq alkalaj nagħmlu l-istess ħaġa f'dawn l-oġġetti li intom forsi għandkom id-dar that they contain alkali. Imbagħad naqduhom u tkun tistgħu tibagħtuhom lilna. Sakemm nerġgħu niltaqgħu, ħudu ħsieb sellulna anke wkoll għal tad-dar u l-ġurnata tajba lilkom ukoll.